Il-President tal-MUMN Paul Patch ma tantx huwa kuntent li l-Ministru tal-Anzjani Ġotjena Bela jaf jieħu promotion għal Ministru tas-Saħħa dan kemm il-darba Fern jingħata kariga Ewropea. Paul Patch kien qed jgħaddi dawn il-kummenti f'intervista lil ġurnalista Times Mark Lawrence Zammit. Sissa l-ftit li kellna esperjenza miegħu dal-Ministru, sfortunatament kienet esperjenza ħażina, mhux għalija personali. Da ħajsallab lin-nurses għax dik iddomandatni, mhux li jsallab lili, joqgħod tella l-qorti lili. U dik id-domanda, sakemm għadha mhix ċara f'moħħi, sowa, taf, ma ferm nikkritika, fuq din inżallu l-kappell. Jiena I give merit where it's due. He has to prove himself, għadu. He still has to prove himself. Paul Patch insista li fil-qasam tas-saħħa pajjiżna għandu bżonn ministru li jara l-affarijiet blenti differenti, possibilment ministru li tkun mara. Matul l-intervista l-President tal-MUMN semma kif il-problema tal-mediċini out of stock qed terġa' tolli rasa. Tkellem ukoll dwar l-istennija li hemm għal ċertu operazzjonijiet f'xi każi anke snin. Ta' xi ġifieri għandi bżonn nibdu l-irkoppa, għandi bżonn operazzjoni fil-kopti. Li mhux se nikser xi ħaġa ġdida di. Għandek 4 snin, 5 snin tistenna ta' hemmhekk trid tagħmel privat. Ejja ġimgħa d-dieħla, xi ġifieri? Ma nafx bajt inħallas it-taxxijiet. Inkwetanti wkoll l-istennija enormi li qed ikun hemm fl-emerġenza frott il-management ħażin min-naħa tal-Gvern u li qed jissarraf f'pis enormi fuq l-infermieri, it-tobba u l-professjonisti mediċi. Dan minkejja diversi widiet li qed jagħmel il-Gvern budget wara l-ieħor. Jien infatti meta ġejt nikkritika l-budget, l-affarijiet li tħabbru ngħidulhom riċiklati, kondila nisbaqhom 6 snin u ma bdejnihomx. Tittaqbad il-barr miqrum. Għax il-flus qed jintefqu mill-gvern, il-flus pagi qed jintefqu fejn jitlu ħafna affarijiet, imma s-servizz tan-nies. Huwa sew li tmur l-emerġenza ta' 12 sija, reġa' tagħna 12 sija waiting list. Għax tmur il-health center tagħmel 5 sigħat tistenna. Robert Cremona, Net News.